Mixja twila mimlija sfidi iżda fuq kollox mimlija b'ħafna suċċessi. Din l-istorja ta' Bonnici Brothers, kumpanija li ilha topera f'pajjiżna fil-qasam tal-infrastruttura u l-kostruzzjoni għal dawn l-aħħar 40 sena. L-istorja ta' din il-kumpanija tmur lura għas-sena 1975 meta investew fl-ewwel apparat tagħhom. L-ewwel bdew joperaw fl-iskavar, imbagħad imxew għas-settur tal-infrastruttura. Minn dakinhar il-qudiem qatt ma ħarsu lura u llum jimpjegaw madwar 250 ħaddiem f'kumpaniji differenti madwar Malta. Għal-futur għandhom il-ħsieb li jespandu fuq sma oħra. Tkellimna ma' Gilbert Bonnici, direttur maniġerjali ta' Bonnici Brothers. Aħna inoperaw 40 sena, dejna operaw fl-eskavar u fl-earth moving u movjajna fil-settur tal-infrastruttura. L-lum il-ġurnata l-grupp jopera fil-qasam tal-industrija wkoll u anka fil-retail. Għanna pjaniet li fil-futur nespandu f'osma oħra wkoll. Bonnici Brothers għandhom ukoll partnership ma' kumpaniji internazzjonali tal-kostruzzjoni. Wieħed mill-għanijiet ta' din il-kumpanija hi li ttejjeb il-ħajja tal-poplu, inkluż bi proġetti ambizzjużi f'pajjiżna, sabiex Malta tkun pajjiż aħjar. Preżenti għall-attività li fiha tfakkar l-40 anniversarju mill-ftuħ tal-kumpanija kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, li feraħ lid-diretturi ta' din il-kumpanija għas-suċċessi li kisbu matul is-snin.